Quddiem allegazzjonijiet serji, il-Ministru Chris Cardona jaħrab. Din kienet l-ewwel okkażjoni li fiha il-Ministru Cardona seta' jwieġeb għal dak li xandar minn sit Russu illi rriproduċa l-video oriġinali li kienu ġibdu f'Malta ġurnalisti Franċiżi aktar kmieni dan is-sajf. Mhux hemmhekk. Irridu neħdulu biċċa mill-bajja għal dak, allura. Definitely. I'm not joking. Dejjem qed jikber, eh? Ej, mela. Ġimgħa l-oħra mort nikol ma' Chris, mal-Ministru, u għalli minn kol dak il-ħin qabad u beda jabad il-Ministru tat-Turizmu u għallu irridu ngħinuhom il-Hugos dejjem għajnuna. Kif jidher biċ-ċar, il-filmat juri kif in-negozjant Luke Ketkuti inqabad jgħid li mar jiekol mal-Ministru Chris Cardona u allegatament l-istess Cardona kellem lill-Ministru Konrad Mizzi sabiex jagħtih biċċa mill-bajja ta' San George. Provajna nsaqsu lill-Ministru Cardona sabiex jikkonfermalna jekk hux vera li ltaqa' ma' Luke Ketkuti u għaliex ħassil bżonn li jibgħat messaġġ bil-mowbajl lill-Ministru Konrad Mizzi. Iżda l-Ministru żgiċċa għal ġol karozza sakemm il-ġurnalisti kienu għadhom ġewwa sabiex żgur jevita id-domandi dwar dawn ir-rivelazzjonijiet xokkanti. Uridu ngħinuhom uridu ntuhom biċċa mill-bajja. U liħor għallu l-bajja naqżajr għallu maħna raw x'nistgħu nagħmlu biex ikabru l-bajja. Ifhem, mhux ħafna lem, imma forsi jekk għandu sawwek u l-permess saw dejjem jieħu iktar. Nieħdu dik il-biċċa laħaw. Nipprovaw, sa naraw. Dan il-filmat ittieħed għal programm televiżiv Franċiż bl-isem ta' Enkjet Esklusiv li kien irrefera għal Malta bħala ġenna ta' korruzzjoni.